lura għal program 12 to 3 u s-saħna waħelli għax kikun għajdilkom xikun għat jiġri għawnek imma għana għankomplu bil-kampanja Onfoq bil-għaqal aħseb għal futur. Din hija kampanja mnedija mill-Ministeru tal-Familja u s-Servizzi Soċjali. Allura aħna qegħdin nippromovu din il-kampanja biex wieħed speċjalment għal preparazzjoni għal festi li ġejjin issa tal-miliet tal-ewwel tas-sena, l-ikliet mal-familja, eċetera, eċetera. Jipprova jippjana minn qabel ħalli mbagħad ma jinqabadx jkollu jixtri ta' bil-fors ħanajdu hekk tal-aħħar ħinijiet. Mela allura ippjanar aħna ma' Karmen nistgħu nitkellmu dwar l-ippjanar tal-ikel però. U fil-fatt hawnhekk għandna il-min spice diġà naħseb jibdew jikbedu li isma' tina riċetta. Tajjeb ngħidulhom li għadni kemm tfajt riċetta l-bieraħ ta' dawk il-pastin il-kejk tal-ħafur u l-cranberries, eccetera. Ġifieri min għadu ma rajiex jista' jaċċessa fuq il-paġna tal-Facebook tagħna 12 to 3 Matilde. Mela. Fidejk, Karl. Il-ġimgħa l-oħra tkellimna dwar induru dawra mal-postijiet fejn konna l-ikel li jkun maħżun u għadna naraw daqsxejn l-armarju tal-kċina, il-friġ, il-freezer. Nispera li sadattant għamiltu għad il-biċċa xogħol, jekk ma għamiltuwiex tajjeb, kull bidu għandu tmiem. Minnhom tiskanta kemm ġili tibda tara kapaċi tagħmel ikel għal 7 tim sħaħ mingħajr ma tixtri xejn minn barra. Jiġri kollox ikunu qegħdin hemmhekk li ħasra jekk imbagħad titħallihom iktar fit-tul taf tispiċċa jew twarrabhom jew nkella tkun trid taħżen affarijiet imbagħad għall-ikel tal-miliet u tal-ewwel tas-sena u taqbad u tarmi. Allura tajjeb li nagħmlu din l-spring cleaning u komplu għaddejjin biha għax tafu tifrankaw ħafna flus, tafu tifrankaw anke ġimgħa ikel bis-saħħa tagħek. Issa, illum ħarsu daqsxejn lejn il-flus mill-lat ta' budget li rridu nagħmlu meta niġu biex nagħmlu n-nefqa għall-affarijiet tal-ikel tal-miliet u jkun hemm anke regali. Issa, ħaġa waħda rridu niftakru li fix-xahar ta' Diċembru inti is-salarju xorta se jkun, però ikun hemm il-bonus. Il-bonus. Se jkollok dik il-naqra. Nagħmlu l-għala bil-bonus. Għax il-bonus ċertu ammonti għandek. Trid taħseb ukoll inti għal dawk il-kontijiet li kollha jridu jitħallsu normali bħax-xhur l-oħra tas-sena. Ekku wkoll. Jiġifieri jekk għandek xi dejn fuq xi ħaġa jew oħra, inna f'karozza, television, jew xi affarijiet oħrajn. Jekk għandek xi loan fuq id-dar, jew kellha għandek forsi l-kera, jekk m'għandekx loan. Dawn iridu jitħallsu. Jekk inti għandek forsi skejjel ta' tfal li trid titħallas il-miżata, dik tiġi. Jekk jinsertaw ikollok xi insurances hawn minn sfortunatament l-insurance u l-liċenzji jalqu dak iż-żmien, allura trid taħseb għalihom. Jiġifieri dawn mhumiex se jiġu mix-xejn. Allura bekk iktar u iktar trid taħseb illi dawn jekk se jkollok kontijiet ta' ilma u elettriku iridu jitħallsu wkoll. Allura inti kun ċerta li mill-flus, mill-paga li għandek, jew mill-pagi, forsi hemm żewġ pagi, li se jkollok inti riservat propja għal dawk l-affarijiet li jridu jitħallsu ta' bil-fors. Għax jekk ma tħallas kont illum, għada trid tħallsu. Titħallsu da għall-artejn, imbagħad ix-xahar ta' wara. Jiġifieri affarijiet li jkun hemm fejn fina li qed tħallas forsi mobile, forsi television. Daw kollha trid tagħmel allowance għalihom. Anki instab Karmen ta' min anki ndaħlu f'moħħ li jkun illi f'dawn iż-żminijiet forsi nillaxkaw naqra jdejna u nonfqu żejjed. Imbagħad meta jiġi għan-nar frar uħud mill-anzjani speċjalment li ma jkollhomx pensjoni għolja jispiċċaw li laqqas jibqalhom flus għal mediċini pereżempju. Ġifieri wieħed allura wieħed huwa ħażin, ġifieri huma wkoll dak il-gruppi jridu joqogħdu partikolarment attenti li mhux kollhom dak l-ispirtu li jridu jagħtu jibdew tagħti mingħajr ma toqgħod taħseb għal quddiem. Ma tista' tagħti xorta u ma tonfoqx daqshekk. Ekku, għalhekk allura il-budget irid jidħol u inti mbagħad mhux ser ikun hemm forsi xi naqra ħruġ. Mhux hekk. Mhux se tgħid se jiġu l-festi tal-miliet u tal-ewwel tas-sena u ħruġ ma jkun hemm xejn, għalkemm ikun hemm ċertu tipi ta' laqat kważi meta jsiru ġod-dar jew fid-djar se toħroġ irħas milli kieku toħroġ, imma li wieħed joħroġ darba kultant hija xi ħaġa sabiħa wkoll mhux vera. Għax ikun tal-familja u mal-ħbieb għal trid tagħmel allowances għalihom. Imbagħad ħaġa oħra wkoll iridu noqogħdu attenti meta niġu biex nibdew nixtru l-affarijiet, noqogħdu attenti mill-cards, mill-credit cards.
Meta ma tarax il-flus fidejk, għandek biċċa kard biss. Eżatti, tajt il-kard. Għasik għan tonfoq xejn. Ekku, Psikoloġija di. Mela, tajt il-kard u ħallas, imbagħad speċi nikkonfondi wara, nikkonfondi fl-aħħar tax-xahar, jew forsi immedjatament, għax kont is-sistema kif tkun. Alla wieħed hemmhekk irid jew ma tużaħħiex, li mhux se ngħid tużaħħiex, imma jekk tużah, żomm rekord sewwa ta' dawk il-kontijiet li qed tħallas, dan inti kull fejn tmur se jagħtik kont, ġifieri jekk inti wara li xtrajt poġġejthom dejjem fl-istess post fil-kartiera inkella ġol basket li jkollok u tmur id-dar u tiġborhom u tgħoddhom flimkien ma lajt tkun taf inti f'dik il-ħarġa li ħriġt meta użajta kemm użajt flus kemm ħallast għax dawk se jonqsu midħul tiegħek. Iġu dak hija importanti ħafna u jekk inti se ssibha diffiċli allura kważi aħjar tiġbed mill-lejtiem u tħallas bil-cash jekk inti għandek diffikultà fiha din għax issib nies li jgħidulek mhumiex il-ħafna li l-kard f'idejhom jibdew jixtru u fl-aħħar se jsibu l-qiegħ. Jiġifieri hemmhekk eżatti, wieħed irid joqgħod attent u jaħdem skont it-tip, però nemmen li jkun hemm ċertu dixxilpina b'dak li jkun li dawn l-affarijiet nistgħu nevitawhom inkomplu nonfqu bil-ħajja normali. Imbagħad wieħed ukoll irid jaħseb dawk ir-rigali li nkunu sejrin nagħtu. Għaliex ħafna drabi qegħdin nesaġeraw b'mod barra minnaw. Fir-rigali jingħataw. Irridu niftakru wkoll x'inhu l-miliet, x'inhu vera s-simbolu tal-miliet. Trid tagħmel dil konnessjoni mal-miliet, x'inhi hija l-festa aħna. Il-festa it-twelid ta' Ġesu, festa ta' imħabba li inti trid tagħti xi ħaġa lil dak li jkun imma ma jfissirx li biex tagħti rigal għandek bżonn tonfoq jekk għandek fejna fien 10 min-nies trid tagħtihom rigal ta' xi 60-70 euro l-wieħed. Għax imbagħad wieħed hemm esaġerazzjoni. U jiena nemmen ukoll li rigali inti il-ħsieb li jgħod mhux il-flus kemm se tonfoq. U nemmen ukoll li hemm ċertu affarijiet li wieħed jista' jagħmel ġoddar. Tista' tkun anke attività tal-familja li tagħmlu fejna fina xi gallettini, xi mince pies sa nitkellmu fuqhom, jew kellha forsi tagħmel xi cakes żgħar, jew forsi xi Christmas log żgħar, xi pastini żgħar. Li tkun għamiltom bċertu mħabba, mhux se jiġu jiswewlek ħafna flus. Kieku tixtrihom, bħal meta tixtrihom. tafx fihom. Eżatti, ikunu magħmulin prodotti ġenwini ġoddar u jkun hemm dik l-imħabba li inti ħadd il-ħin biex għamilta pereżempju anke li tagħmel gallettini li tinvolvi forsi tfal ikun hemm tfal ta' ċertu età. Xi ħaġa li faċli tagħmilha ikollok riżultat tajjeb u jekk ikollok imbagħad tagħmilhom ġopplat li jkun dekorattiv, tixtri wieħed jew kulur id-deb jew kulur il-fidda, imbagħad naqra kling film u naqra ċoff. Meta tagħtihom bħala rigal għandek xi ħaġa li wieħed japprezza ħafna, ġifieri rridu marru il-bot mill-affarijiet li inti trid tonfoq ħafna flus biex tagħti rigal li jiġi apprezzat. Ħafna drabi llum ma napprezzawhomx fis-sens li jew ikollok bħalu dan ir-rigali jew inkella m'għandekx użu għalih. U hekk għall-inqas anke speċjalment ir-rigali li ħad tagħmel inti tal-ikel ħa nitkellmu fuq l-ikel. Dawna jiġu konsmati u dak li jkun pjaċir bihom. Jkun pjaċir. U ma tkunx infaqt ħafna, pereżempju anke jekk tkun għamilt fejna fjena minn smith. Anke forsi tixtri fejna fjena xi xugamana u xi kitchen towel u jew kellha forsi xi paringwanti tal-kċina u tagħmilhom magħhom, ġifieri affarijiet żgħar. U jekk wieħed joqgħod attenti dur naqra, bħalissa jkun hawn ħafna offerti, jkun hemm sales f'lokalitajiet differenti. Li inti jekk tagħmel naqra ħsieb tajt vera li għad fadal numru ta' ġranet mhux ħażin, fadal iktar minn xahar. Imma jekk nista' jiena nieħu vantaġġ minn dawn is-sales u dawn il-prodotti li qegħdin il-prezz tagħhom qiegħed raġonevoli, nista' nagħmel rigal sabiħ b'xi ħaġa li għamilt jiena u nżid xi ħaġa oħra miegħu li ċertament tiġi apprezzata u xi ħaġa li tkun użata. Għax kif għadna ċertu ornamenti jaf ikollok id-dar mimlija u tħares leħ tajt ikollok tajt kemm sabiħ il-mintawlek. Imma ġo qalbek tajt ħanna ra fejn se naħbih dan jew lil min se nagħtih. Ekku, nirriċiklaw. Irriċiklawhom tagħtihom forsi f'xi sales jew affarijiet hekk li jkun hemm xi bażars eżatti. Jiġifieri minn dak il-att wieħed allura jrid jagħmel daqsxejn il-homework tiegħu sewwa qabel ma jibda biex ma jkollniex dak il-falliment. Il-budgeting huwa importanti ħafna. Issa aħna hawnhekk illum pereżempju għandna il-mincemeat. Issa dan il-mincemeat wieħed jista' jagħmlu bi ftit affarijiet hawnhekk qed tara wara l-ingredjenti li jkollna bżonn huma il-frott niexa imħallat.
Għandek bżonn ta' tuffiħa, meraq tal-lummija, oxra tal-lummija, naqra spice u naqra jew xi brandi jew rum marfa jew tnej biex toħroġ it-toma tagħhom. F'kemm ili ngħidlek dawk, itħallathom flimkien. Tieħu nofshom u tgħaddihom bi food processor ħalli jiġu isom likwidu nofshom u n-nofs ieħor jitħallat miegħu u timla ġol vażetti. Issa, b'riċetta bażika ta' 600 gramma frott minn dan, toħroġ 3 vażetti bħal dan. Ġifri, il-prezz tiegħu. Il-prezz tiegħu l-qasiġi għoli għax jekk tixtri frott imħalla tiġifri hemmhekk għandi iżbib il-passolina u s-sultana. Issa meta qed ngħidu żbib hija waħda minn dawk il-frottit li hija naqrolja fil-prezz. Imma anke jekk tixtrihom pereżempju. Ikunu mixed fruit. Ikunu mixed fruit, eżatti. Ikunu anke pakketti kbar, jaqbillek illi tixtri iktar pakkett kbir milli tixtri ħafna żgħar. Għax ħafna żgħar jekk ikun tal-200 gramma l-wieħed se jiġuk ħafna iżjed milli tixtri wieħed pakkett wieħed ta' kilo. U jekk inti issa tibda tippjana u tagħmel il-kalkolu ta' kemm għandek bżonn, tajt mela pereżempju biex nagħmel il-mincemeat, biex nagħmel cake, biex nagħmel pudina, jew kellha forsi biex nagħmel xi pastini, jekk nixtri minn 2 sa 3 pakketti se jkun biżejjed. U inti tkun ifrankajt mhux ħażin. Meta tiġi biex tagħmel dan, ikkalkolajt li bħala frott laqas għandek €2.50 u toħroġ 3 vażetti. Ġifieri għarax differenza. Differenza kbira. Laqas wieħed ma se jiġi 250. Apparti mill-fatt li dawn m'għandekx zokkor miżjud magħhom għax użajna it-zokkor tal-frott. U laqas preservattiv u laqas xaħam tal-kilwa ġifieri mill-latt. Ġifieri biex ngħidu lit-telespettaturi tal-issa jew intuhom ir-riċetta fuq il-Facebook page tagħna. Li hija easy qed ngħidu 600 gramma frott. Għandek 3 vażetti hekk. Il-xorb iżidu qabel is-sajru, ġifieri. Dan mhux se jkun imsajjar, dan se jkun nej. Dan se jkun nej li kollox se jitħallat flimkien, tuffiħa maħkuka, l-qoxra tal-lummija maħkuka, meraq tal-lummija, spice, ftit lews ukoll, ftit lews infarrak, u għandek il-naqra liker jew brandi jew rum li trid tagħmel inti jekk trid tagħmel. Tagħti toma tajba ħafna. Toħroġ 3 vażetti hekk. Ġifieri, nofsu, nofs liħor imħallat flimkien u tagħmilhom ġo vażetti li jkunu xotti, jkunu sterilizzati dik importanti ħafna, għax dawn ma nistgħux inħalluhom barra, dawn iridu nagħmluhom ġo l-friġġ. Peress li m'għandekx. Friża minnu da. M'hemmx għalfejn tifriżaħ fil-friġġ jibqalek tajjeb sa sena sħiħa. Dil-ġimgħa għax hemm ix-xorb. Iva, inti l-frott u l-spices se jgħinu biex jippreservaw. Imma anke l-fatt li tkun żammejtu ġo l-kesħa se tagħmel differenza kbira. Dak irid ikun sterilizzat, nadif, blatu tiegħu qaħtu tal-metall, imbagħad kull ma tagħmel jekk inti se tagħtih anke għal-iksess jekk titħallihom fil-kċina, tagħmel naqra kaverek tagħti dik l-espirtu tal-miliet u jagħmel rigal sabiħ anke jekk ikollok tagħtih pereżempju kif għadna ma' xi ingwanti tal-kċina jew xi xugaman jew forsi xi face cloth. Tiġi sabiħa. Tista' mbagħad tagħmel il-min spice jekk trid. Il-min spice ukoll jiġu adattati biex tagħtihom bħala rigal. Inti immaġina ra platt bħal dak jekk inżidu xi 3 oħra jkollok tużana, tagħmel rigal ħelu ħafna issa biex toħroġ tużana laqqas nofsu ma tuża dak il-vażett. Jiġifieri kull ma trid tagħmel ftit ħaġina, timlihom, tagħmilhom l-istilla u għabra icing sugar fuqhom u għandek rigali ieħor li setati tkun għamiltu inti u vera bħala flus ma jkun ġej xejn xejn. U issa ġejjin anke l-festi tal-konċizzjoni ħafna drabi ninġabru d-dar. Hemm ir-Repubblika wkoll għandna vaganza oħra. Tista' dawk il-ġranet tiddedikhom biex tagħmlu dawn l-affarijiet illi setati mal-familja u jkunu ġranet ħafna drabi li jkunu arkasa nieħdu gost noqogħdu ġewwa. Ekku, grazzi ħafna għal darb'oħra, Karmen aħna nkomplu nagħtukom dawn l-idejat ukoll matul dawn il-programmi issa ħanamlu waqfa qasira imbagħad niltaqgħu ma' Cynthia Caruana fejn ħanitkellmu dwar kif niklu b'responsabbiltà.